Nixxieq nirringrazzjaw lil World Marketing għall-affarijiet tal-kċina, Snow White Meat and Poultry għall-laħam u t-tġieġ, Connie's Fish Shop għall-ħut, Big Fresh għall-ħaxix u l-frott, Good Health Foods u għall-prodotti l-oħra lil Scott Supermarket. Milkom l-ilqaqa u mux qatta uftit hinmi għaj għandaraw sen sajru l-lum. Nistaw najdu minn ġimma l-ġimma d-dajjem ikonna ikla komplet. U jannu għogost niprepara ħilkom, naf li jenni ħafna snin maqom, jenni aktar minn 30 sena, imma xorta jkoll l-entuzjazmu u l-eċitament biex jwassal il-messaċ tijaj għalli kera saħħajar. Jiena d-dajjem najdilkom din il-kelma għatu kas xtiklu. Għax li tikol huwa dak li rifletti lilek innifsek. Nifrankaw ħafna mart, ikonna aktar enerġija, insomma soqgħod neqret jiena, però kulħadd jaf li għandu ċans jiekol tajjeb. Dan aħna niklu tajjeb grazzi għal World Marketing għall-għodda, għaliex l-għodda żgur mhux forsi hija għodda li ħadd tagħmilek l-ikla aħjar. Għandna sistema waterless, il-Nutrimix, il-Ronic u ħafna affarijiet oħra, speċjalment in-Nimbus żgur għandha post il-kċina tagħna. Però ngħid grazzi kbira li Scott Supermarkets ma' Malta kollha, il-Big Fresh tal-mostar ħxejjex u l-frott, il-Good Health għall-ħwawar u l-lewsu ġew soffarijiet oħra bħal daw, il-Snow White Meat and Poultry tal-imġarr għat-tiġġieġ u l-laħam, verament ngħidulhom grazzi u grazzi kbira tmur Connie's Fish Shop. Dawn kollha dejjem hawnhekk warajna biex inkun nistgħu ntellgħu il-programm mill-aħjar li huwa possibbli. Jiena ngħid grazzi anke lilkom tar-responsi tuna u grazzi tal-messaġġi li tiktbuli u jiena ngħidilkom dejjem ir-riċetti ħajkunu immedjatament lesti għalikom biex tippruvawhom fuq Nancy homepage. Jiena hemmhekk għandek dak kollu li tixtieq inti. U daw kollha jixu jċempluli tista' ċempilli anke fuq 2-1-4-4-4-3-7 jinkun nista' nirrispondikom lura u naraw kif nistgħu nikkomunikaw aktar mill-viċin. Ftakar telefonat tal-bot. Jiena hawnhekk għandi ftit laħam qed naġġel fil-parola tiegħi għax għandi ħafna x'nagħmel. Għandi ftit laħam illum iddeċidejt nagħmlu ħaruf, ħaruf ħafna nies iħobbu jikluh u għandu ftit ingredjenti. Illum għażilna ftit ingredjenti imma kollha ħajagħmlulna ikla kompleta b'toma pjaċevoli. Però qabel ma nagħmel il-ħaruf jiena għandi ftit lews. Għandi ftit lews dejjem nuża lews nej, qed nuża lews blanċ. U ħanamel ftit lews inkaljat. Namlu ftit lews inkaljat. U da ħanamluħ butir. Illum ħanamlu l-butir tal-lews. 7 minuti biss. Sa dan it-tant jiena sa ma jsir fuq temperatura ta' 150 kull marit huwa insaħħan dan il-lews qed ninkaljaħ ftit ikun sħun ħalli mbagħad fin-Nutrimix jgħinni dik is-sħana indewbu iż-żejt tal-lewża li huwa naturali u b'hekk ikun jista' jsir bl-aħjar possibbli. Immorru issa viċin għandi hawnhekk waħda miksaċ li vera nuża anke d-dar nuża għal spazzjuża iva vera minix familja kbira però xorta nħobbli li kellu jkun spazzjuż. Hawnhekk jiena għandi sistema waterless u għandi din il-kaserol, il-kazzola, daqxej fonda mhux ħażin. Hawnhekk jiena sajjar basla, għandi l-basla msajra diġà. Issa fuq il-basla ħanitfa' ftit ħaruf. Għandi koxxa tal-ħaruf imqatta. Jiena da ħanamlu speċi ta' ossobuko. Fix-xitwa jittikel tajjeb ħafna. Ikla nistgħu ngħidu kompleta f'dix wieħed. U dejjem nimmotiva lili nnifsi li nsajjar ikliet ikunu tajbin għal saħħitna mingħajr ma nħammeċ. Is-sistema waterless mhux ħadd tagħmilek fwar. Allura b'hekk inti għandek iċ-ċans li tifranka ħafna mit-tindif ngħidulu aħna li rħi l-fwar. Hawnhekk mela għandna l-laħam, ħanibdew insajru ftit. U fakkarkom, l-sistema waterless dejjem tuża nar moderat għal baxx biex b'hekk ikun jista' issir sew. Tajjeb li ngħidilkom li s-sistema waterless m'għandekx għalfejn iżida żejt jekk ma jkunx ix-xewqa tiegħek għall-palat għaliex dejjem jerħi bil-laħam li inti qed issajjar
fih, ix-xaħam tijaw naturali. Għan tlabkom tifquq sekond demmek, inkunu maqom jaw ftitiħ. Għawek għandi l-multipot li jina għan sajjar ftitċiċri. Il-multipot tista' tużaħar ħafna affarijiet. Però jina li nuża dawn il-lingwini fija vera toġobni. Għan zitt ftit ilma, għandi bżonn ftit ilma ta' nimbus. U nfakkarkom li bħalissa nimbus għanna offerti speċjali, ovvja għanna kull sistema għanda il-benefiċċji tagħha, però nfakkarkom li n-nimbus tibda minn 280 euro tistgħu iċċemplu immedjatament u saqsi aktar domandi fuqha. Hawnhekk għandi ftit ilma, għandi ftit ilma oħra, kull ma trid taħsel jien ma nxarraba xejn m'għandikx għalfejn. Ħa nirriqaf l-ilma ġifieri nagħmel ilma d-doppju. Għandi hawnhekk hekk għandi 400 millilitru ċiċri nagħmel qisu litru bejn wieħed u ieħor. Ma nagħmilx ilma, ma nagħmilx skużawni, ma nagħmilx melħ bla melħ xejn. U hawnhekk għandi għandi hawnhekk il-programm li nista' naħdem fuqha nafsilha il-programm li huwa nista' nsajjar dawn iċ-ċiċri. Għalja għahda s-sir, da' s-sekk kollox. Tuħ il-ħin taħħa, t-intefa u nista' nużom. Jiena ġerment, meta namel dawn iċ-ċiċri għax nużom ħafna, nuża l-porzjoni li għandi bżonn u l-pija nifriżhom. Mela hawnhekk għandi issa il-laħam qed isir, għadu qed isir biex insajru bil-mod. Sewwa, qed insajru bil-mod għax irrid li l-laħam isir vera. Artab. U li jiena qed nagħmel insajru bil-mod fis-sistema waterless. Din id-darba sistema waterless ma saħħanx il-borma biex jinxtewa imma qed nissiljaħ b'dan il-mod. Anħalli ftit bajdani mhux ħan ixwieh. Daqshekk kollox. Hemmhekk għandna l-laħam. Ħadinna daqsxejn kulur u ħankobru għaddejjem l-ingredjenti. X'inhu ma l-ingredjenti? Wieħed minnhom huwa l-kunserva. Nara jiena li mat-toqlija. Il-kunserva vera tagħmel toma tajba. Aw minn jgħidin ta' dam bisnu, żejn nuża ta' dam u kunserva l-gostiju. Però jien nuża ta' dam kunserva u anka tsunnarija għax jogħġbuni ħafna. Hawnhekk għandi żewġ tsunnarijiet. Minniex ħanqattuħu biċċi żgħar ħafna. Qattuħu biċċietek daqsxejn raffi ngħidilhom jien. U nżidhom fil-kazzola tas-sistema waterless. Fatti vera sistema waterless, ġabdi t-toħri derħi l-gravy. Għawek għandi ftit kari u kemmun. Jamil tajjeb ħafna mal-ħaruf. Għandi ftit weraq tar-ranz. Li d-daw ma noqġ minn ajrom jena. Anke jekk ikunu nixfin, nużhom. U għandna t-tom. Il-kari u l-kemmun vera jmorru tajjeb flimkien. Issa kull ma fadlinna huwa inħalluhom isiru ftit flimkien, neqlbuhom minn ħin għal ieħor u mbagħad kull ma rrid huwa li jiena nżid it-tadam li nagħmlu salsa, it-tursin u l-patata minn ftit ieħor. Però ħankomplu għaddejjin għax għandna xi ħaġa oħra għaddejja. Waqt li qed inkellimkom qed ngħid wow. Salli malaj wis. Seba minuti ninkalja il-lews. Ħanibdew riċetta oħra. Hawnhekk għandi seba minuti ninkalja il-lews. Il-lews ma rridx naħarqox inkella il-butil li ħan għamel mhux se jiġi t-toma ta' kwalità. Allura kull mod ħan għamel jiena l-estate il-lews ħan għamlu ftit butil. Għandna riċetta tajba bihom.
kollini aftaq xejn mill-ħaruf u nagħmel il-butir għaliex il-lews infakkar kom qed ikun jaħraq. Nżidu ftit ieħor għax għandi bżonn ftit nħallih mhux mitħun butir imma nfarku u hawnhekk nistgħu insajruh. Kull tip ta' butir tinsaħnu il-lews, il-karawett, kollox qed insaħħan. Nużaw l-istik u għandek il-magna li nixala, in-Nutrimix. U fin-Nutrimix qed taħdem kinetic energy, m'għandikx element importanti ħafna l-butir għax inkella jiġik ċerta toma. Din hija bla element wera hekk xennija u ħantuha il-mill, il-mitna. 45 sekonda għal dartej jew tlieta tlaqna issa. Hemmhekk għandna il-butir lest. Jaħraq jaħraq, eh? Issa hekk ara waħkem jiġi sabiħ. Dan hija l-kwalità ta' butir li ħadd offrilek in-Nutrimix, il-butir tal-lews. Issa inti wara li tlestih u mhux tagħtuża ħissa forsi bħalma nagħmlu aħna nużawh illum. Però jekk mhux tagħtuża tal-ħiksaħ tagħmlu f'ġo vażetto tagħmlu ġo refrigerator. U dak huwa r-riżultat tal-lews li għamilni butir. Hawnhekk għandi tsunnarija u erba' ta' tamit. Naqshom ftit minn nafsek. U ħa nagħmel salsa. Salsa bit-tadam, karotti, paprika. Ftit melħu bżar. Għandi paprika. Melħu bżar. Melħ dejjem oħxon. Importanti għalija. U ħanżidu l ftit żgħira mbit. Mbit abjad. Hawnhekk kien għandi kollox għaz-salza. Din l-aktar ħaġa li toġobni fin-Nutrimix. Għaliex? Għaliex l-ingredjenti tħaltu vera tajjeb. U meta nitfaħħhom mal-ikla tiegħi, it-toma vera tajba ħafna. Provaw. Issa jinkolmu ħa nagħmel 20 sekonda biss. ألف دورة في المنوطة قالوا 20 سكوندة كم بالزيات بيش تعمل للتسلسة وتتحان لأنك الزرية تتدم شي ما يبقى يدر فيها فيرا أنك السبايس ساك البابريكا نزيدة ما خط تدم يجي كتر أحمر وتصنرية عندها شرطة هلوة ناتورالي قالوا حتى يبلي الكلاتياي نفكركم وقت نعملوا لصبوكم اللي هو بالحروف نقول أنا بلاتو السافة اللي أتفتت بطاطا هنطلبكم تبقوا فتت زايرة مك هقطعوا البطاطا نستنوا فتت لص أبوك يصير نقطعوا البطاطا نزيدوا الترسين ونستنوا نسيرف أوك قطعت البطاطا في بيتشيت السوارة اللي تفايت الصلصة وهليت السير فتيت أجم جيت صبيها il-karotti, il-paprika u t-tadam fl-imkien, veri kombinaw ruhom tajjeb. Tsunnarija, rant, ħwawar.
Insomma, ekla kompleta. Kull ma ħanżit issa ftit-ċiċ li mela tinsajru fil-multipot. Sa dejjem inbaxxu n-nar, nħallu ħisir bil-mod il-mod. M'għandekx għalfejn. Jien meta jsir hekk, inħallih baxx għal madwar tliet kwarti. Jien ħanħallih sa ma jispiċċa l-programm. Ħalli b'hekk isir li tajjeb. Iktar ma ssajjer, iktar iċ-salsa ssir tajba u iktar il-ħam ssir tajjeb. Dejjem fuq nar baxx. U issa ħammorru għal xi ħaġa oħra. Issa aħna ħanagħmlu kejk. U dal-kejk ħanagħmluh bit-tqieq tal-lews. It-tqieq tal-lews li ħanagħmlu hawnhekk għandi l-lews li jien kull marra qed nagħmluha nitfgħu fin-Nutrimix. Għandi hawnhekk il-lews huwa. Tista' tuża anke lews tal-qoxra mhux problema. Ma qed nuża blanched. U biex nagħmel it-tqieq tal-lews l-oħrajn le. Min ħin għal ħin nuża l-istik. Għaliex? Għaliex it-tqieq tal-lews ikollu ż-żejt jew naturali. Għara ma jiġix dak it-tqieq bħal ma jisir tar-ross. Allura jisir differenti jew taċ-ċiċri. Ħanużaw il-mill u nużaw. Għanna tqiq lest. Nista' norikom kif ġieni tqiq. Jiġi tajjeb ħafna. Hawnhekk għandna tqiq. Dejjem ikollu daq xejn żejt tiegħu hekk. U dak huwa tqiq tal-lews naturali. Issa miegħu ħanżid iz-zokkor. U ħanżid ukoll. Il-kardemen, il-kardemen, l-affarijiet, il-xottet nżid. Il-naqra melħ u għandna ftit baking powder. Dawk il-xottin dawruhom waħda flimkien, ħalli x-xottin kollha flimkien. Ħantihom 20 sekonda. Għawek ħawadna kollox flimkien u issa ħammorru nkomplu għaddejjem din riċetta fir-Ronik. Għawek għandi r-Ronik. Illum ħan elimina il-blade li hija doppja u fl-istess shaft, ġifri għawek għandek dan il-shaft, ħan qabbad leg beater. U leg beater tqabbadha b'dan il-mod. Daqshekk. Sejn għandi l-abjad tal-bajt, importanti ntellgħu x'huma. U meta ħadd ħawad l-abjad tal-bajt biex ġibu x'huma, importanti li speed ikun baxx. Hawnhekk għandi kważi leg whites saru li tajjeb x'huma u nżidilhom ftit tħall cider vinegar u tista' żitt ftit melħ hekk trid inti. Ma jien żittilhom inħall għax il-melħ żittu ma tqiq. Tlaq issa. Ndo jekk għandna l-xkuma saret inna tajba. Immen saret tajba. Dil-leg white mixer vera toġobni. U jekk mela għandna r-riżultat tagħha. U
Issa wasal il-ħin li vera nħu gost u nirrilassa fil-programm. Għaliex inkun ma' Claire, kif inti Claire? Tajba, grazzi Nancy. Qed nħu gost li qiegħda hekk għal darba oħra u nsellimlek. Illum ħafna mistoqsijiet li jkolli għalik, però llum għandi mistoqsija vera importanti. Meta bniedem ikun intolleranti għal ħalib, nafu nistgħu nsibu tip ta' ħalib differenti, imma jekk jiena nieħu ħalib tal-lews, ġews u affarijiet oħra bħal dawn. Nista' nużah bl-istess mod inkun qed ngħin is-saħħa tiegħi bl-istess mod x'taħseb dwar unti. Ekku iva Nancy li għandhom tajjeb it-tree nuts qajthom ngħidulhom tree nuts li huma gluten free u lactose free għal persuni li għandhom problema li jiddiġerixxu il-lactose jew inkella jiddiġerixxu il-gluten, tajjeb naturalment jistgħu jagħmlu użu minnhom. Ovvjament trid a special gadget biex inti tagħmilhom. Sibhom fuq is-suq, isibhom fuq is-suq, tal-lows jew inkella l-ħalib tal-lows isibhom fuq is-suq, però meta se ssibhom lesti fuq ix-xelf tas-supermarket sfortunatament ħajkun hemm preservattivi miżjudin magħhom. Nara jkunu ħelwin iż-żejt. Ikun hemm preservattivi, ovvjament, għax inti meta se tagħmlu homemade, Nancy kif tgħid tajjeb inti m'għandu shelf life li hija twila. Jiena hekk għandi ftit nista' nurik x'għamel ta' din nagħmlu issa biex inħobbu l-proċess. Jiena nħu gost nagħmel tal-ġurnata Claire għax peress li m'għandix preservattivi. Nibżel li ma jżomlix. Meta inti tipprepara id-dar Nancy kif kont qed ngħid tajjeb ix-shelf life hija qasira, allura inti trid tagħmlu u tikkonsmah. Kull ma trid il-gadget tajba, kull ma trid il-lows u ħames minuti mill-ħajja tiegħek u naturalment inti tipprepara. Jekk il-persuna għandha dak il-prodott li ħajkun tajjeb għas-saħħa, tajjeb li ngħidu li meta inti tieħu ingredient tal-ikel li inti intolleranti għalih, inti tkun qed toħloq stress enormi fuq il-ġisem. U ħafna drabi il-persuna tgħaddi minn sintomi korroħ tajjeb ta' dbatija għaliex ikun hemm gass tal-istonku, ikun hemm ukoll dajarea, ikun hemm ukoll ħafna drabi uġeħ ta' rasijiet, ukoll forsi hives hakk. U tajjeb li ngħidu li meta l-persuna ma tkunx intolleranti tkun allerġika, ħajkun hemm symptoms li huma iktar severi. Tajjeb għaliex? Għaliex meta inti intolleranti Nancy, inti kull ma ħajkollok involut huwa s-sistema diġestiva. Però meta inti allerġika għal prodott tal-gluten jew kellha l-lactose, ħajkollok an immune system reaction. U hemmhekk naturalment tista' twassal persuna tispiċċa l-isptar u tista' wkoll twassal il-persuna tmut. Kemm hemm xi ħaġa frivola li inti ma tridx tagħti kasa. Imma meta qed nieħu ħalib preżemp tal-lews, jien anke ħalib tal-ġews nagħmel, jogħġobni. Ekku. U nużaħ f'ċerta riċetti preżemp naf qed nagħmel smuti ngħid ħalib tal-ġews għal bdejtoma. Però matte jiena nuża il-ħalib tal-lews l-aktar. Unħobb l-amrin kif għadna għaliex inħoss li ma fih sokkor u jġini anke t-toma nkun isan vera ġenwina. Very good. U tej su anke t-toma toħroġ aħjar. Però jiena qed nieħu is-sustanza biżejjed li għandu bżonn il-ġisem li forsi nieħu mill-ħalib. Ekku, iva, fortunatament il-lows huwa għoli fil-proteina. Il-ħalib li ħajkun animal origin, tajjeb ħafna drabi il-ħalib tal-baqra, huwa għoli fil-proteina. Għalhekk intu ħitrabi tajjeb u tfal żgħar għaliex dawk għandhom bżonn ta' proteina intensa għall-growth. U xorta waħad inti tkun qed tieħu sors ta' proteina plus li hemm ċerta antioxidants il-vitamina E li tgħinha anke against cancers marza l-qalb u anke għandha xi ħam li unsaturated fat Nancy sa l-unsaturated fat li jagħmel huwa ibaxxi l-kolesterol il-ħażin l-LDL il-low density lipoprotein u jgħolli l-kolesterol it-tajjeb il-high density tal-lipoprotein l-HDL. Jiġifieri ara kemm benefiċċju għandhom. L-unika sfortuna li għandu Nancy li huma ftit għoljin fil-qoli fil-kaloriji. Allura aħna rridu nkunu wise, ma neħdux ammont li huwa esagerat. Allura meta aħna se nagħmlu kif tagħmel tajjeb inti tagħmel portion control dik hija trick. Inti tagħmel portion control mhux taqbad tagħmel ammont esagerat imbagħad meta se tagħmlu tikkonsma. Le jiena fin-nutrimix nagħmel. Maximum nofs litru nagħmel 25 lewża. U l-lewża nixtrija nejja importanti mhux u blanx biex jiġi abjad. Very good. Bil-qoxra ma importanti. Very good. Mbagħad jiena meta nkun ħannu żaħalija biss biex ma ħallih fir-refrigerator għal tul taħin nagħmel hawnhekk 500 ml normali, ma qiegħda waħdi nagħmel
200 jew 300 l-aktar. Very good. Imma l-ġurnata l-matte ikolli. Very good. Allora meta inti tipprova tagħmel kontroll ta' kemm inti se tuża, jekk inti ovvjament ma tkunx qed tmur overboard u ma tkunx qed tikkonsma ammont ta' kalorji li hija żejda. Ovvjament anke tista' tagħmlu tqiq, tajjeb, il-lows ta' tqiq huwa tajjeb. Tal-low, skużani, huwa tajjeb għal min huwa għandu problema biex jiddiġerix il-gluten. Allora tajjeb li inti ddaħlu. L-isfortuna naħseb Nancy, naħseb sibta inti fit-tisjir li trid tkun a gradual change għaliex first time taster, forsi l-prodott jiġi ftit faġi, vera? Forsi l-prodott jiġi ftit. Kif qlibt għal ċerta ingredienti minn oħra, ma nafx hekk tista' xtejni fjek u x'qed nagħmel sew, peżek nagħmel tqiq. Nuża jiena għandi fil-familja mhux tajjeb għaliha l-glutina, għandi xi tqiq tabla glutina. Unħaltu, namen tal-lows. Very good. U tal-glutina, unħaltu biex jiena mhux naqlef daqqa. Very good, very good. Aħna dejjem nipproponu li dejjem tagħmel 1/4 minus 1/4 x'in inti se tidraħ tagħmel minus 1/2 u mbagħad 3/4 naturalment taqleb. U bekk ovvjament inti tkun tista' ddarri l-bqija tal-familja jew il-persuna konċernata. Tajjeb li ngħid Nancy li persuni li huma gluten intolerant u lactose intolerant tista' hawn fajn dej tiġrilek, jiġri tista' tkun ereditarja li ħafna drabi tkun tara lajn fil-familja u bekk naturalment tkun minn ta' qed żgħira. Imma tista' jkollok viral infection u tispiċċa gluten intolerant jew lactose jew inkella tista' wara tqala jew tista' wara surgery. Tajjeb, jiġifieri tajjeb kbar fl-età. Ekku, ekku, jew inkella nies eżattament nies avvanzati fl-età li l-ġisem ma jibqax jiddiġerixxi, naturalment għax is-sistemi tal-ġisem kollha jibdew jislow, jiġifieri huwa wise li persuna tinvesti f'xi ħaġa hekk u titgħallem tagħmilhom għaliex inti tkun ovvja jekk ikollok il-problema tista' tiddi. Tafx tal-nimt kler u tal-nimt minn għandek tittisma li l-ek n-nifsek. Jek inti ħadċa ħagġa u tħoħs fossok xtajjeb. Eżattament, eżattament. Eżattament. Naturalment dawn jeżistu testijiet, testijiet tad-dem, biopsis li inti tista' tikkonferma. Imma kif qed tajjeb inti by elimination effect, mela jekk inti għandek xi sintomu li mhux qed jogħġbok jew inkella ta' dbatija jew diskomfer, inti tara ftit xi tkun kilt matul il-ġurnata. U bekk naturalment billi inti by elimination effect tneħħi prodott, inti tkun tista' tasal il-konklużjoni inti għal xiex wasal. Naturalment, tmur għand medical practitioner, tagħmel it-testijiet u naturalment tikkonferma dak li inti tkun sibt. Ħaġa żgħira xtieq insassi, kejn ngħidu jien intolleranti għall-lews ukoll u nies hekk. Ekku. Distani ħu ħalib tar-ross. Ekku, naturalment nat. Ekku, naturalment nat allergy Nancy insibuha ħafna nat allergy tajjeb. U man nat allergy tidħol ukoll il-coconut allergy, għalkemm il-coconut mhix klassifikata bħala nat, ukoll insibu allergja strong għalija. Naturalment iva inti issib prodott tajjeb li huwa gluten free, li ma feħġ gluten, bħalmuma n-nat, bħalmuma tkellimna fuq l-insits li tiru. Palmi per eżempju l-polenta, palmi per eżempju il-ross, tajjeb, u naturalment inti tkun tista' issib sors oħra ta' tqiq u ta' ħalib li ġejja ovvjament. Jiena bin-nutter mix nagħmel żewġ imgħarif ross naħsilhom, nagħmel ross abjad u nitfowwek u naħsir trwilhom. Ekku. Kler illum vera kellna suġġett interessanti l-ħin miegħek kitir. Nixtieq li verament nintaqgħu l-ġimgħa d-dieħek ma jimpurtax passoltu u nitkellmu kif nistejn nikkontrolla l-ingredjenti biex nagħmel dieta għal saħħa aħjar u nnaqqas mill-fis. Esattament. Grazzi Claire. Welcome. Hawnhekk għandi riċipjent nadif ta' Ronik u ħanagħmlu biċċa qoxra mitħuna. Ovvjament il-blade qed inuha ftit. Għawek issa nkomplu għaddejjien ninżidu l-gradjenti kollha flimkien, inneħħu il-blade id-doppja għax qattajna il-qoxra tal-lumija u nżidu li jien nagħmel cakes biha. Issa li ħanagħmel huwa ħanżid fir-ronek it-taħlita li għamilna ta' tqiq, tal-lews, iz-zokkor u l-ingredjenti li tfajna, il-baking powder, naqra melħ. Hawnhekk għandna t-taħlita kollha
fil-ronik, it-iq, it-sokkor, baking powder, ftit-mel u l-cardamon. Nalqu, nħawdu għada kollox flimkien. Nżidu l-isfar tal-bajt. Nibda niffoldja ftit-ftit l-abjad tal-bajt mat-taħlita. Ħanitfaħħa kollha f'daqqa u nagħmlha speed brush. Perfett. Perfetta ġitni. Mela hekk għandna cake bit-tieq tal-lows. Jkollu rissaq biex jgħeddix f'dejja. Għandna dix midluk diġà. Tista' tidilku bil-butir, bil-coconut oil biex tixtieq inti. Nenaw li xkaffa. Nenaw li xkaffa kompletament. U namlu il-cake fl xkaffa ta' isfel. Temperatura vera baxxa ta' 150 jew ftit inqas għal madwar nofsija tliet kwarti. Iċċekkja f'nofsija, jekk f'nofsija jkun sar, ikun tajjeb. Jekk ma jkunx sar ħalli ftit ieħor, hekk qed ngħidlek bejn nofsija u tliet kwarti. Jiddependi is-sħana tat-temperatura bl-eżatt li għan għos najdilkom mux aktar minn 150. Għawek għan diftit patata mqatta, zittila ftit zaħira zejt, daqs, kuċċarina l-kum bizzejet. U fl-air fryer għam musabieħ kemmu kbir. Ikun nistamil ċips, anka doppju jistaw juqodu, għalek jem għandi ħafna. Nala, u nixar. Unti ħil-ħin biex jibda jisajjar il-ċips. U għemmek għanna mela l-air fryer jisajjar il-ċips. Għanna u koll l-osso buko, għanna u kifet jisir. Wow, xie ġmilta ikla dik. Bija bizzejet aħna. Pero, għanna għamlu plattaġin. Plattaġin tajjeb, għandi ftit basala u għet jisir. Zittu zaħira, ftit zaħira zejt għat-toma. Tista' tagħmel coconut oil, butir, jew kellha żejt taż-żebuġa u ħansejjer ftit asparagus. Di ħafifa ħafna r-riċetta għax l-asparagus ħsiltom u qattajthom u m'għandikx għalfejn jsajrhom ħafna. Issa kull ma rrid inħallihom isiru hekk. Il-palat ħantejbu mal-basal u l-asparagus għandi ftit ġows u ftit żgħira ġobun. Tal-gosti tijak, jista jkun ġobun ta' tursina, jien għandi romano, ufti ġbejna tkun tajba ħafna. U għek san għamel jien illum, ħana laqdin il-borma, u għek għandi il-borma li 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 tejni ħafna fi kċina. Għalix? Għax jgħet il-sistema water li sal-għura saħan li kellan kafija. Għandi ftit ilma u għandi passatur. Għawek jien ħana li laġin, u kull marrit namel u għaj kolli laġin tal-gosti tijaj. Nitfaw fil-borma, inħawdu waħda anke klilma ma tkunx ħajali f'dan il-każ għax ħanuża l-Wonder Cooker. Għax jekk ħatuża l-Wonder Cooker m'għandekx għalfejn tal-lilma jista' jkun kiesaħ mhux problema għax il-Wonder Cooker huwa eċċezzjonali fil-kċina tiegħek. Għandek hawn it-toqob, dan it-toqob qegħdin taħt umbrella, hawnhekk qed jidħol
l-arja, għed titħol l-arja, ma l-istim għad titħallat, għad tagħmel ċirkolazzjoni ta' arja u stim, li kelles il-veloċità u l-aġin jibqalek vera tajjeb. Ovvja ta' tiegħek xi ftit ħafna ħin, kull ma ħodlok 10 minuti biss. Hawnhekk għandi il-Multi Pot u fija sejjarna ċ-ċiċri. Ċ-ċiċri toħodli 3 kwarti ta' sija, ħsilta mingħajr ma xarrabta xejn u tfajta fil-Multi Pot. Jiena biċ-ċiċri nagħmel ħafna riċetti. Ullum ħanżidu ftit mal-ossu bukko għax inħossli mal-spices jagħmel toma tajba. Aħallu għad iksaħ ftit, issa nżiduh. U hawnhekk għandi ir-ronik. Ħanitħan ftit tursin għal mal-ossu bukko. Tursin tqatta fin, vera rqiq. Hekk għandna l-ikla tal-lum. Nġibu viċin ma' dejna il-fażola, aw skużawni, il-ċiċri. Għandna ċiċri hawnhekk. Li ma' l-spices vera toma tajba. Daqshekk, iċ-ċiċri msajjer kollox msajjer. Issa għandi ftit tursin hawnhekk, għandi biċċa ġabon, biċċa ġabon romana bajda u biċċa ġbejna u għandi ftit ġew ma nitfgħu iktar tard. Nżidu ftit ġews, mhux qatgħu ħafna rqiq. Biżejjed. Irid il-biċċiet jidhru fil-platt. Platt ta' ġinta ħbiebda. Hawnhekk mela għandna l-asparagus u l-basla ma minnix tgħu. Ħanżidu l-aġin, l-aġin sarinna. Kemm ikom dal-għodda. Is-sistema waterless, ir-ronik, in-nutrimix, in-nimbus, daw kolla il-favoriti tiegħi u nieħu gost inkellimkom fuqhom. Daw kolla jixtiequ jkun jafu iktar. Ċemplunna fuq 2-1, 4-4-3-7. U jekk tridu staqsuni, tistgħu staqsu għalija u nkellem batuli messaġġ u anke nkun nista' nċempillek. Hawnhekk mela għandna t-tursin, il-ġobon. U l-ġews. U kif nitfa' l-ġobon u din it-taħlita, nitfi' n-nar. Peress li l-waterless jibqa' jsajjar. Jien hemmhekk għandi ċ-ċans li jibqa' jsajjar bis-ħana tiegħu stess u bit-thermic base allura m'għandi bżonn nuża l-burner. U li kemm ma jinħaraqlix. Plattaġin. Ngħidulu ta' malajr malajr. Imma mhuwiex tal-għażżenin għax tajjeb ħafna. Hawnhekk għandna l-aġin sar, ħanżidu ftit ħalib tal-lows ħalli ma jiġi nixxott. Dal-ħalib tal-lows li għamilna flimkien ma' kleh. Hekk jiġi su krema, vera jiġi tajjeb. Grazzi għan Nutrimix nista' nagħmel dal-ħalib tal-lows u wara kemm jiġi sabiħ. L-lows għandi ġews, għandi l-asparagus, basal u jekk trid inti ftit ġobon, mhux bil-fors. U nitfu il-kuker u nħalluh isir bil-kwiet. Hawnhekk ġi ġagħtilkom li għandna l-ossu bukko il-ħaruf qed isir tajjeb sarinna proprja. U issa ħanagħmlu riċetta oħra. Hawnhekk għandna ħanagħmlu energy
سير يلبال زيو تمنا فرمد ما تقبلالن كيف يوجبو ليلك ينا قليت تشيشري معكم سوا سادان استنوزا فلوك مو هنعملها تسقي قليتا قبل مو هنعملها مال لوس مال بوتير تال لوس نتخنو عفتيت زيت ما مكان نتشيشري ام سايرا وهلينا تكسا نزيدو البوتر تاللوس اللي عملنا في النوتري ميكس ونهوضوه في المكان لينا هنعمل فتت كاردمن متخون هنوز افتت كوكنات اويل ومبات هنعمل ميبل سيرب يو عسل نهاودو كلش في المكان بس كل ما فضل لي هو انزيت اللوز يوم نتفخهم يوم نتفخهم انزين امين اللوز اش اندفت اللوز انكاليات تعملهم كيف تسنتي يوم متخونين كيف تسنتي نهاه اليوم عندي السما جيم وهنبداو البروتيس كل مرة يتوبا اللي دي نطفة نشربها عند الدشة ونفورما سداو يو تعملهم تشاتي جوديش وتجيبون كوادري يون كلا تفورمهم بلالين هنا نبريفريهم بلالين هل نبات ننجز بيرهم نحسب هنجز بيرهم في اللوز ما تشيتش لحد ما فيرا طيبة استطاع منه مزرانكا تستطاع منه بلايسينج و تبرزنتو بشي ديكوراتسيوني فورسي النف تعمليت مالا ورا اللي جزبرنا داون الانرجي بولز فرقت اللوس وجزبرتهم فتيت باش انت يوم ديرا وتوما طيبة تاللوس من امك عنا داون الانرجي بولز يعملنا بالبوتر تاللوس وتشيتشري هاو كيس عنا الكيك تاللوس جاتس اللوم الكلير اللي كلمتنا فوق اللوس وتامين احنا نعملو داون الريتشتي نفكركم اللي عملنا تقيق بالنوتري ميكس وكيف وكل البوتير بالنوتري ميكس هنراو دا الكيك كيف صارلنا ين بيش نقلب الكيك عشادو يحرق نعملو بدان الموت ودان هو الريزولتات تاع الكيك تاعنا اللي هو باللوز كله ما فيهش دقيق ده وقص بوتير اسا هنراو كيف صار لنا دان الحروف اللي هو الصابوكه اللي ديجا رايناها قبل اكلة طيبة هفنا وبلاتاجين اللو عنا بلاتاجين تاع الحبيب بلا سباراغوس الجوس والجبن عنا تشيبس
l-aspett li namli l-kom ftit ċips għax naf li ħafna minnkom iċ-ċips hija l-favorita. Jiena hawnhekk nixtieq ngħid ilkom grazzi tal-li segwejtuni llum, nixtieq ngħid grazzi l-Big Fresh tal-Mosta, il-Konis fix-xob ta' San Pawl il-Baħar, il-Snow White Meat Emporia l-Aħmiet tal-Imġarr, il-Good Health, l-Scott Supermarkets ma' Malta kollha għall-Groceries, il-World Marketing għall-Lodda, u nixtieq ngħid grazzi l-Fresh Productions il-Wan il-George, il-Josett, il-Liza u l-Trevor li jkunu assistuni għall-programm. U jien nixtieq ngħid grazzi kbira lilkom għal darb oħra, żommu f'saħħitkom. Appuntament tal-ġimgħa d-dieħla. Saħħa.